Mux jadda t-jkun n-number sadan n-nis, mux jadda t-konfidenzi, mx jadda t-fitteshi daw l-affarijet, f Ima Kimma jadda t-azilil minn l-ħar, u jina s-sep dik jie xaġa sabiħafna. U jie s-sigrit ta' xajja s-sgħali b-saxjeta. Jiena Kleera Guzordway, naħdem fuq il televizjoni u anka fil-midja soċjali, passjoni kbira l fitness u dak-kollu li jistajjina biex nħossuna tajbin mentalment u fizikament. Dak-kollu li nitgħallem, nir u nistaxi, ser nkunet niddiskutih ma' professjonisti u nisb esperienzi li ser jatuna qodda li nistaw nużaw biex neħxu ħajjitna blaħjar mod possibli. Nil-akom għal-podcast tieħor Reboot fejn flimkien et niprovaw, nesploraw, odda li nistaw n'użaw fħajjitna biex nejxu ħajja ħjar. Et tkellmu fuq ħafna affarijiet fuq fitness, fuq sport, fuq mental health, fuq relazzjonijiet, fuq aħna kif nikbru bħala persuni. U l-lum bi pjaċir gbirni il l-għal il-Metju Bartolo li huwa sessuologu u psikoterapista. Matthew għazem f-diversi konferenzi, lokali u internazjonali, fejn tkellem fuq motivazzjoni, sessualita, relazzjonijiet, issues, familjari fost l-oħrajn. Fundatur ta' Willingness fejn imexxi tim li offru servizzi professjonali fuq sma il-li semmejt u metju u kol konna moru l-Università fl-imkien u rajtu jivolvi u jgber dikija ħaġa li vera nħu pieċir u vera nos. Konna bdejna pala studenti jina kont naqri gbar inti studenti imma dejem kellek passjoni kbira għal-dan is-suġġett un bat specifikajt fuq relazzjonijiet fuq is sess ħajkonna nispera li tilqa terġa l invita biex terġa tiġi u niddedikaw dedigaw program fuq s-sess, bis, il-lum għan fuq relazzjonijiet. Li jajxju, e, li ma nafxux, ma nafxux impressjoni tiegħi Imma, qed nitkellem għafna nies u ħafna nies iktar. Għajd li xsejda zbal, et t biex n partner għad-dattata li jom, biex n imħabba mħabba vera, u għavera jew impressioni taħna. Jiena l-istess impressioni għandi. jien naħseb li għedin imbezzaw għafna njess minn relazzjonijiet naħseb li tant qed naqsmu stejjer ta' nies li batew f'relazzjoni. U tant kultant nisimgħu anka stejjer ta' barra minn pajjiżna. L-imbagħad is-social media jġib kollox jisu viċin tiegħek jisu kull raġel huwa hekk jew kull mara hija hekk. U jien naħseb li qed inġibu n-nies paranoida. Paranoid minn iġvijinna namur namel. Ma nafdawx. Kejja, u tfajliet u ġuventuri li lek jekk għamur dejt biex nispiċċa nitlef it-tfal, nitlef il-posta u t-tfal ta' 13 sena. Kuna minn jajdlek fil-dejt għanuhu pepper spray mi Tanta din imbezzaw il-ġeneri kontra xurxin u ankan nis minn xurxin. l għatet uħos li ħajġa buzat. U ma minn Mill-ewel ma tafdax inti, jisek mill-ewel tuqot. Dik jħat. U għem di l-impressjoni għambara, specialment ma' zazax. Li xinti tħol fil-razzjoni serja, għaxan kakel kelma serja, jisu ti għafħajtek. Infat, ti tisma zaz, zaz, għan it-kjar manka mid-20, zej il-firi. Jien għandi bakil list xnamel, għandi posit fjer jitin sifer, un għawdi, un bat nitħol f-relazzjoni. Jissi jissa ximewt. Eh, zaz, bi. Għaxina nista għamel il list ma persona li jina nħob le. Ġifiri, jek jgħat f-relazzjoni, ma jfessix li jek xaq ten sifer ċertu pajiz ma nista xin siferom. Ma għem dil-ideja, jiva, għattik beru t-izdijed dil-ideja. Un bat tarraħħan ka fil-relazzjoniet, eh? fejn jina kif jina k'maħġboħx itla, jek jina jek man kunx kontenta l f f'relazzjoni di mux tajbalija, kulħat narċisist, kulħat toksik toxic relationship. Issa ġi t-ta narċisist, kulħat laħuf my life u soulmate, u soulmate, u twin flames, kulħat. Prosit, prosit. Unbaċin jadda k'essit ċuħl bħalħafna relazzjonijiet. ħahna ma taħn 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 fil-bidu moħna jibda jfittex xem simili ma il-persona. Ma mekk fejt kis il u twin flame u kollox taqblu. Lija normali, dak il-normali. Maħbib, jow ma' nisġodda, pla' ma' dikħas għasjon minn fejn u min jafu, maħna għanni soċjali nfittxu, dak li nafu fxurxin u simili. Ma' ma' li nibdew ninduna u li hemm farijiet li ma' xfijom. fjom. li biex nadattaw partijiet minna Biex inkunu ma xi ħadd ieħor. nibdew lax għax rid jibdilni u għax tibdilni u it's becoming toxic. Uh kadita narcissist kulħadd. kollha sa lidhom narcissist. Għal x'dħol f'ċertu u anke l-pajli nagħtu lxin għal kultant onestament il-gruppi ta' jekknij u l-xulxin u xnaf jiena, u lilu l Lanfu lix ħirġa miġlieda issa xi meta nitkellem jien stess fuq relazzjoni tiegħi wara ġlieda, ħan iddiskriviha mod ir-relazzjoni. Jekk nitkellem wara xi weekend relax uheddin flimkien tajjeb, ħan' idriviha mod jogħġbla ma trid, l-emozjoni, ħadd differenti. Ma naqb dik li-snapshot minn dik il-persuna li qed tikteb b'rabja jew konfużjoni jew b'vultà. U jekk tara r-risposti, issa nagħmluhom ħaddie, jekk hemm hit kumment disajn it itilqu jew Bla ma nafu bla ma l-persona li jt-tikteb għandix dizordni u dikija kif jt-tħarri ħajjaj, l-imma l-parir dejem kikun itlaq. Bis, l-lum saret tal-mistrija li tibqa f-relazzjoni. Għabel kena tal-mistrija titlaq minn relazzjoni, li ma nasibx kena tajba laqs, ma ndiex taċċetta kollu. Pero l-lum saret tal-mistrija tibqa, xinċħat minn sħabna dinna għaxet jammil li jekka xġar x'ħajdu fuq L-ewel risposta. Nħibbi <coughs> xħajja <isla>. palik. <coughs> ma biex xaxa, jem Tinder, Bumble, Facebook Dating li tik l-impressjoni li jem bizibilju nisa u rġil li riduke. U s-psikologikament, jġvi jem riċerka fuq. Met inti t-tħol Tinder u t-għadda t-fajlit kolla daw li rġil kolla, il-fat li t-ħar su lejk u bdik innaqqa moħħok jittimbra li riduke. Għajnti, għet ikollok xitajt mada,

يجيفيري إذا كان نسمع الحبيب بيني يتكلموا أتخذ مصاري سأسي إما أنت شاملت إما شتي يجي ألف بروهك من ديم كناك من ديم كناك لا لديم البيرسونا الأخرى الهزينة ونارش سيستا إزات إزاز وتوكسيك ريليشن شيبس سيرنا نزاعم ده كلام ليس أنا فيه وليست سهرة دي في الفترة اللي تربط معها اللوم لك إم لي أنت تنبدل الهات inti pa kif inti, jekk irid jaċċettak jew taċċettak kif inti. Ma fil-verità biex relazzjoni taħdem, jien ma nistax nitlaq fuq trejn waħdi u nagħmel dak li nixtieq jiena, għax jekk jien għandi xi ħaġa ħażina li lilu vera territà, jew ħan ilħaq kompromess u nimbidel. So dik li eħelet inbidil x'taraq pa kif mhu veru xejn. Jien noħda pas qabel, anke jekk inti single, tajjeb, waħ tibda ta' mexi tibtek żejsajs. X'imkien xi ħaġa oħra,

U naqta ftit mill-affajt li għandi fħajti. U u kol fil-karatru tijaj, fil mġiba tijaj, jekk jien għamdurri nasal id-dar u nizbarat sal-ħad bis, jek kisset neċ maċħat. Jirrit nizbarat sektar ta' spis, Il-post madux tijaj sar et naqsmu maċħat tijur. Jek f għafmoħi dejem kelli mod kif neċ, ma nistax nibqa neċ b'dak il-mod u ħattiħuħiġ b'dak il-mod. U il-soluzjoni

met intan dek sew, xajajnu xuxin jisiru għahjar. Naxseb jena la għasek nixi naxseb. Le, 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 zat. E, Kwasi, kwa li jisna nerġaw morru l-ura, għazmin, kif kienem, meta jkini kienem il courtship umma jitluċ, il-razza u il-radi, kafija, nfusa, min tisir ta' fin xuxin, u ta' relazzjoni flim ma naxseb din il-bot minna l-bicċa. Għaxem għafna biza u, tinsijx jahna għajt l-għazwiċ, ta' jiffej għan post u tfal Imma kulħadd jgħidilna, kulħadd jużhom flus għalih nagħmlu l-financial agreement. Illum imorru passieħor min jista' professjonisti jien għandi l-flettija, int għandek il-flettija, kun bad nixxu dar flimkien. Kun biex inħallas iż-żewġ lons li tidħol id-dar fid-disa'. Għandek raġun. Ma jien mhux ħambad ta' għaddix waxer. Kif kif mbagħad fiex ħakemm jien assessu. Dwar ħin flimkien. dan il-podcast ma kienx jkun possibbli mingħajr Love GI. Hobs Love GI, l-aktar ħobża bnina fi gżiritna, isiba biss fil-ħwienet tal-Maple. Team Sport, il-post fejn isib l-aqwa brand sportivi bħal Diadora u Under Armour u l ditti ta' żraben su u hoka fost toħrajn, isibu għom li u birkirkara. kara. Hypro, prodotti ma'molin bi proteina bizzejed biex ti-komplementa d-dieta ti ta' kol-jum. U li ser jajnuk fi training li tamil biex tejx ħajja aktar b'saħħita. Gulon, gallettini bla sokkor b'toma b'nina. Natru, ħalib plant-based b'ingredienti naturali biss min aħir t Fjor di Vita, għal varjeta gbira ta' ġobniet. Milo tajt ma' u bdiet li jisni tratta biss nies illi jistmawni ħażin u btejna nitkellmu għamna konverzazjoni sijati la jista jkun li jint etta ta' trattom minn arma taf. Ek jġri ġilli tilta' ma' nies li jinna fjitlu f'relazzjoni fil-bidu jkunu tajbin un bat jisu jinnna fjur raġel jol mara

aħna nibqaw neħxu feħna komdi, anke kħetin imbatu. Jieġi firi, jek jiena omi messiri tlajġu ambjent fej messiri jirfajdeħa mwa l-istak kas estrem, tajjeb, u krem il-kawas id-dar, kawas jieġi firi, xafn emozjoniet, mhux mux xanitlaq ġieħ ta' qalb, Dak it-tip ta' emozjonijiet jien nafnejx fihom. Iweġġawni ħafna imma nafnejx fjom. Jekk jina mbaħt xanibdan il-taqqa amarġil, xafna drabi l ideja ta' raġel ija dak. Mela sub ħan xanil-tanġbet u xaninġbet lejn irġġir bħal dak. U dat-tibta nisim fatti xajajdu lek il-taqqajt marġiħt iġkammu sew. Imma boring. Imma boring. U kultan sirtna tibbar li met inti tiltaqa' ma' xi u tħoss dik il-ġibda medjata tajjeb li wow, I found one, vera naqblu u vera ħossuna imħabba intensa, emozzjoni intensa. Ħafna dabbi hemmhekk qed il-problemi tiegħek mal-problemi tagħha jew tiegħu. Jiġifieri jekk jien għandi bżonn insalva lil mara għax ommi kalla depression u jina għat ma salvajt l-ommi forsi għamlet suicidju. jew anka kalla depression bis. Għajna dejem għet nfittex mar Dik il mara li għanda bżon jew tħoss li għanda bżon min nsalvaxa jow li għad dipendenti fuħat tiħor, għana tattaw min xim mill-ewel. U fil-bidu ħajkun sess tal-ġen, relazzjoni tal-ġen. Imma mekk i fil-parti ta' li għad damaged, fil-parti ta' li għanna l-problemi ħafna drabi għabillek tiltaq maċħat li joġbuk, ovvijament li tkun Imma sibu naqqa boring. Għax meta sibu naqqa boring, fisser li għedin f'pozizjoni fejn kun għedin tħossu komdi, imma tistaw t-esperaw tis li xurxin. U tibbinu fl-imkien. Meta l-attraction fil-bidu tkun għawija ħafna, dak li kun jibda jifraħ و... u jibda t-il. Jifraħ. U jibda Illu man kan isimu għafna, kan jus iż-żewġu għaraftit. Sifru dej l and got married. Ma inti trit, naħseb jinaf ti kontrolla li l-ekin nifsek. Ta' meri ti kontrolla, naħseb jina Ma t jina l għax jissa faċ li tajda, imma tista ti kontrolla jek inti għandek attrazzjoni għal xaħat u daj għabdek il-frik kull meta tarah. Kif tista tajli li li għara klera ħer tuqot fil-rokna, ħer tistenna ftit, għax mux ħajna xilina mela. Speċament meta kultant un bat nisim għore s-seb liħor, ma fadal ħazzjew, ma jek jinsib til diħan għalja s bada, u t-faxħad, da. Eżat. Imma għalek jtnajt li ktar minnetik kontra għalek il-nifsek, osserva għalek il-nifsek. Jena, kif nikkon jtjamad il-persona? jina meta nitkelmu fuq affarijiet ta' xnixtiju, mm. il-core values, għedin naqblu. U kultant li jidġu kollu għalli fil-bidu, tant nintilfu ma... fuq affarijiet li naqblu fuqom. U s-sess frenat, li mux ma fessin jek ta' mellilu biz, xifuq iċetibni. Li ma nitkelmux biex ma nħol argumenti u konflitti, ma nitkelmux fuq il-core values tana, il-xewqa tana, l-intenzjoni tana.

Għaxħaj ħajjub il-problemi li li minn xtaqblu fuq għaffajt li huma importanti li huma deal breakers. Ok, ok, importanti ħafna u vera. Tajba ġiviri li lejna infusna minn barra jisna, jisna għatna rawħa bi batana kem <laughs> <laughs> jirna xie. Ekkazat, ekkazat. Kemistri u kompatibility etnajda bil-Inglis, xini differenza bej wahda u عجيب دينيس ما وهفنا عندنا كيمستري بيناتنا وكومباتيبل اي دين اي اللي شي تشسر دينا حسب المود كيفنا راح ينسوا ان كومبون بنو فوق لدينا يدو للكيمستري هفنا درابي يا ديك لاموزيوني دي كوازي كوازي تو هو اوفر طيب هفنا درابي عندك تاريخ تاسع ما الفيزيكو ما السيسوالي وما الاموزيونالي اللي يفسر لي ما يساش نقف المسا ما يساش نقف نحسب Il-kompatibilità hija iktar il-personalità u l-core values. Mela jiena ma' il-persuna jista' jkolli futur jista' narani ngħaddi minn ċertu problemi f'ħajti. Ir-relazzjoni ta' bejnietna dak li hemm bejnietna qegħdin, nibnu l-istess affarijiet, iridu nibnu xux idu nibnu relazzjoni flimkien. għal chemistry jien naħseb li iktar xara temporanja. U waqt li l-kompatibilità hija iktar xi ħaġa dejjem. Imma hemm waħda tar importanti mill-oħra jew le? Naħseb importanti imma mhux li tiskel fihom, specialment il-kemistri, li inti kollok kontroll meta inti xi et qed tgħid eżempju affarijiet bħal jien di għal ħadd ma kont naċċetta, imma nagħmilha. U meta jekk kor value tiegħek, jekk inti taf li għalik it fallu importanti. Imma fil-bidu qed tgħid għal di lesmen kollix fil-bidu, Mekk ħafna drabi jgħasakra, għax inti anka l-moħ, fl-għuħs ċur- fil-relazzjoni jgħaddi mill-istess feeling ta' addiction eżatt Fej kollu fuq il-mob, kollu t l-kunta, t-istenna li jibatlek, t-ibatlek. Etni, xuf soċieta l-lum prezenti, ma nafx toċċal qabel li, jina ma nemminġ fija nifsi imma jekk xaħat li tiħroċ tellani it bust jani u jekk jina edha f'dak il-post fej jina ma nemminġ fija nifsi u tħalt relazzjoni. ħata aħdem il-relazzjoni? Skont ma min, u skont jek jekk għan li kolli self-worth u self-confidence stop biex nitħol f'relazzjoni, għan fa' darba għan ispicċaw ma nitħol f'relazzjoni. Pero li jina inkun komdu nitlaq minn relazzjoni jek mux tajba jġifiri li s self għu tijaw li minix dipendenti fil-validita taħtiħor, il-validation li tina għabizzejiet. Eżat, eżat. U din indunaw anka minn kem nipojsew fuq Instagram, fuq TikTok, fuq Facebook, nindunaw ke fuq aħna kif nħossuna meta nisetuna komplementi, u jek ma jtunix komplementi kif nħossuna. Kulħat jgħid l ħazin, fil-verita ħazin, u miex reali li inti

il-burdata tijaj tal ġurnata t dependi minn dak il-video, minn dik il-validita. Dik hija problema, għax f-relazzjoni, għara kem għanet l power jena, li jena jekk il-partner tijaj t kessirni tej d-dizewx kelmeti u t-injorani għal-ġurnata u t-kessirni. Ma jekk u bonus, anka komplementi manti il-partner, mux juħ fiex il-bjom. Għaris le, għaris le. u għabżon, u għabżon. Għandidin din il-missoqsija mela. Tista tkun tħobb il ċaħat jgħat għat frelazzjoni u happy u il-kom jistajkun mizzewġinu għe imma tħos feelings għal xaħat tiħor. Imma Jgħazin, jem xaħġa ħazina l-għura fil-situazzjoni jek inti għaxin naf imma ġina relazzjoni għada frelazzjoni tajba unħos

għax kullħat l-għad biex jġudik Meta fil-verita, jissa jkun li ċertu intimità emozjonali nġiba mill-ħbib. Jissa jkun ċertu sens avventura nġiba mill-sports. Mux bil-fors mill sess persuna. Ok. Issa, huwa vera u koll li jissa jkun ninġibdu b mott fiziku, sessuali u anke emozjonali u intellettuali. Le għatiħol. Issa mbaħt, il-differenza jgħal xinemur id-dar. Najtman laħan il li minħabba dikax sabiħa jew dikax nur peċin għon kafe Bata Ma ta' l-inkun li nkun li l-sihba li l-sihab tijaj. U għonestament etnajda, jina rrit mara li t-għaddi mendika, jina mara li jattazel li li. Mxek. Jina rrit mara li miex xajjam li memx xewqat, memx Li, li, connections maħat tiħor, jina mux għetnajt li ħatmur toqqa turka fe maħatiħor. Għaxħarux pieċiru. Għaxħej, imma li ħarġi toqqa maħħa. Eħeb, u li għanda ċans maħatiħor. Pero ġi u għazlet li li reġat. Għalija xaġa, jgħu kompliment sabiħ ħafna. Imma tiskum maħtur ħafna biex toħdġi zjer Imma dik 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 dik

mux jena biss. Okay, ok. Ma jetta zellili. Ġifiri, mux jetta tiħun numbers għadan nis, mux jetta tiħun konfidenzi, mux jetta tiħun fitteċi, daw l-affarijiet, fimt? Ma jetta zellili fl-ħar minn l-ħar. U jena li dik jiexa ġa sabi ħafna. U jja s ta' ħajja s-sessuali b-saxħita. Meta ħna najdu sirna jisnaħu ħafna drabi għalfejn, għax tant muħna misriħ minn xurxin. Nini preferi nara sirjes fuq Netflix, ma dikoli xnaqsam maħħa. Okay. Kem bitan biza. Anka tajza biz. So, nispevena għan Netflix jis, nistan jew nofsi uħra. Mill-li kolli xnaq ta' għalfi s sarraħt moħi li mux għemmeda. U jek kan da' mux uħroċ barra mill-la' btit ti għaj biex niprovanti ti għapieċir. Tistennaw. Ta' jeb, għalfi maħx jett noħda for granted wahdejwan. Imma jek nafliħi jew li jemxħat t-xorret jgħabat maħħa

Tankju ħafna. Bedaħat fiċin għasim <laughs> għas-solt. Mumżo man nispera li <laughs> terġa tiġi. Għan komritken fuq iktar sujġetti għalix għem ħafna suġġetti li n-tittispeċalizza fi jom li jitlu. Għafdan il-sujġetti, meta ta' kontu t-nireċerka b'dejta jt-nireċerka b'dejta metju, metju. b'dejta jt-nireċerka b'dejta jt taħsbu li dan il-podcast huwa ta' validità l-ċaħtiħor tistaw t u ħajkun fuq il-medzi soċjali kolla Spotify, fuq il-pagġna ta' Nasaribu, fuq Instagram u koll tistaw sibu l-informazzjoni, għalek nħedġukom, jek tistaw tgħaddu l-messagġ, ħna nħeddu pjaċir billi ta' dan, għalli xinkun nistaw nejnu l-ħatiħor u ħafna, grazie ħafna Matthew grazie lilkom tal-segwejtu, unna sa' nil għal-podcast iħor